Feluq il-50 sena ta' ħidma missjonarja fil-Peru, is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl l-MSSP qed ittella edizzjoni oħra tal-maratona Oħloq Bissima. 60 sija ta' xandir bil-flus imorru kollha biex tkompli l-ħidma f'pajjiżi foqra. Fader Gigi Mallija għalilna kif bdiet il-ħidma 50 sena ilu. L-inizjattiva tibda li ngħinu din id-dar l-ewwel, id-dar ta' San Giuseppe, bażikament ilha ħafna snin naħdmu anki ma' tfal li kellhom bżonn min itihom dar. U kompla jgħid il-ħidma li nfirxet f'pajjiżi foqra bħal Peru u l-Pakistan. L-ewwel missjoni li telqu lejn l-Awstralja meta kienu l-emigranti 80 sen ilu sejrin bil-vapuri, assisin minn tagħna telqu biex jgħinu u jkunu preżenti ma' dawn in-nies. Ma mbagħad bdejna niftħu missjoni differenti bħal Peru, mbagħad il-Pakistan, Filippini, Kuba, u qed naħdmu ħafna biex naħdmu ġewwa posteriori il-Vjetnam, jiġifieri u l-idea prinċipali hija li nkunu viċin nies li għandhom bżonn però ma nies bħalna. Fl-aħħar Fader Gigi għalilna dwar l-importanza ta' maratona bħal din. Bada nibdew biex nibnu ċentru fejn tiltaqa' l-komunità, mbagħad nibnu skola skont il-bżonn. U biċċa llum nħares lura ngħid kemm għenu l-Maltin biex din il-ħolma tista' ssir. Mal-verità hija il-ħolm umana tal-imħabba qisu tal-aħwa li trid id-dinja aħjar. Is-16 edizzjoni tal-maratona bdiet fl-20 ta' Lulju u se tibqa' sejra sa 22 ta' Lulju divertiment tal-familja kollha, bżona fejn jilagħbu tfal, diversi kantanti u anke se jkun hemm il-banda tal-Armata u l-banda tal-Pulizija matul dawn il-jumejn. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca u l-Arċisqof Charles J. Scicluna.